Il-Prim Ministru Roberto Bela inawgura l-flyover bħala parti mill-proġett tal-Imsida Creek, f'pass importanti lejn it-tlestija ta' dan il-proġett infrastrutturali massiċ li qed jirrivoluzzjona trasport f'din il-parti biżla ta' pajjiżna. Waqt l-inawgurazzjoni l-erba' filgħodu l-Prim Ministru fakkar li dan hu proġett massiċ ta' 35 miljun euro li qed isir mill-entità Infrastructure Malta u finanzjat kompletament minn fondi pubbliċi u enfasizza li s-saħħa ekonomika tal-pajjiż tippermetti investimenti infrastrutturali ta' dan id-daqs, tant li refera għal konklużjonijiet riċenti tal-Fond Monetarju Internazzjonali, l-IMF, li għadu kemm ikkonferma li Malta għandha ekonomija reżiljenti, dinamika u rimarkabbli fl-Unjoni Ewropea kollha. Il-Prim Ministru żied jgħid kif din il-flyover hi ta' kwalità għolja, mibnija mill-Maltin għal Maltin, hekk kif il-270 tunnellata ta' qazzar li jiffurmaw din l-istruttura ġew iddiżinjati u manifatturati lokalment biex bekk ingħatat spinta wkoll qawwija lill-industrija lokali. U nnota wkoll l-effiċjenza straordinarja biex twettqed din il-flyover, hekk kif inqas minn sena minn meta bdew ix-xogħlijiet intlaħaq dan il-pass importanti bl-inqas inkonvenjenza possibbli għar-residenti u l-attività fl-akwati. Dan kif ħafna mix-xogħlijiet saru bil-lejl jew fit-tmiem il-ġimgħa. Dr. Abela spjega kif fil-fażi li jmiss tal-proġett immexxi minn Infrastruttura Malta l-imsida se tkun qed tgawdi mill-pjazza l-ġdida, aktar spazji miftuħin għall-familji u toroq jew modijiet aktar siguri għal min jimxi jew juża r-rota. Ċertament, l-għan primarju huwa li jkollna tmexxija aħjar ta' traffiku tagħna. Imma daqstant ieħor kien importanti li nindirizzaw u noħolqu l-ispazji ġodda u miftuħa illi nemmnu li kull komunità għandu jkollha. U dal-proġett se jagħti pjazza tant sabiħa importanti lill-komunità tal-Imsida. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-xogħlijiet pubbliċi Chris Bonnet spjega kif dan il-proġett kien ippjanatu maqsum f'diversi fażijiet, b'xogħol preparatorju minn qabel, maħsub biex jitnaqqas kemm jista' jkun l-impatt fuq min jgħaddi minn din iż-żona, kif ukoll ir-residenti tal-madwar. Tkellem ukoll dwar l-importanza tal-komunikazzjoni mal-pubbliku f'kull stadju, b'kull bidla fir-rotot titħabbar minn ġimgħat qabel biex wieħed jilħaq jippjana l-vjaġġ tiegħu b'mod aħjar. Tem jgħid kif wara li ftit tal-ġimgħat ilu ġie inawgurat il-pont li jaqqat ix-xatt tal-Imsida ma' tal-Pjetà mill-ħamis il-flyover ukoll se tintuża mill-vetturi. Nofs il-lejl se nibdew naraw il-vetturi issa jgħaddu minn fuq din il-flyover biex inkomplu niffurmaw rotot ġodda f'pajjiżna li qed noħolqu permezz ta' proġetti bħal daw ir-raba' proġett infrastrutturali kbir illi sar fl-aħħar 12 il-sena. U tem jgħid kif bil-ħolqien ta' kanal ġdid ta' 300 metru se tittaffa wkoll il-problema tal-arar filwaqt li se jingħata spazju miftuħ ġdid fil-qalba tal-komunità.